Is-sibt filgħodu il-bajja ta' Blue Lagoon f'Kemmuna sebħed b'movimenti differenti mis-soltu. Dan kif minn barra l-Maltin u t-turisti li marru biex igawdu l-bajja, kien hemm ukoll il-membri tal-moviment Graffiti li protestaw dwar il-ħtieġa li fuq Kemmuna ikun hemm inqas attività kummerċjali. Fuq il-post deru wkoll numru ta' pulizija assenjati biex tinżamm l-ordni. Fil-fatt, meta bid-dajjes wassu l-membri tal-moviment Graffiti, xi persuni deru jargumentaw li kien ilhom żmien jistennew biex jagħmlu din iż-żjara f'Kemmuna u xtaqgħu jgawduha lil hinn mill-protesti. Kien hemm momenti fejn il-pulizija intervjenew biex ikkalmaw xi argumenti, filwaqt li l-membri tal-moviment Graffiti argumentaw li huma għandhom dritt jipprotestaw kif fil-fatt ġara. Il-protesta ħadet in-nofsinhar ta' filgħodu u matul il-jum Kemmuna baqgħet issir aktar biżla b'ħafna persuni jistennew din il-ġimgħa ta' Santa Marija biex jippjanaw xi ġurnata tal-baħar mhux tas-soltu u Kemmuna dejjem hija destinazzjoni popolari. Il-moviment Graffiti li wasal fuq il-post permezz ta' dajjes ta' waħda mill-kumpaniji li tagħmel il-vjaġġi regolari qed targumenta li dajjes kbar ta' turisti m'għandhomx jibqgħu jidħlu Kemmuna u li għandhom jonqsu l-faċilitajiet minn fejn wieħed jixtri. Fl-aħħar xhur l-awtoritajiet, partikolarment dawk tat-turiżmu, intervjenew biex ir-ramla ta' Blue Lagoon tkun vojta mid-deckchairs, filwaqt li l-armar ma jieħux aktar minn 50% tal-bajja. L-Awtorità Maltija l-Ambjent u Riżorsi wkoll żiedet il-preżenza ta' uffiċjali tagħha u ħadet passi biex tneħħa sit ta' camping illegali. Dan fost qatt ta' inizjattivi oħra fuq il-gżira.